Il-Forzi Armati ta' Malta inawgurat helikopter ġdid tat-tip Augusta Westland AW139 bi spiża li tlaħħaq il-15 miljun euro. Dan il-helikopter huwa l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu għall-Forzi Armati ta' Malta. One News kellem mal Warrant Officer Demikoli, uffiċjal Malti li qed jirċievi t-taħriġ tiegħu fl-Italja u f'pajjiżna biex ikun jista' jtajjar dan il-helikopter. Aħna bħala piloti ninsabu ħafna kuntenti b'dan l-akwist, jippermettilna li naslu aktar il-bot minn xtutna b'aktar mod sigur, b'aktar mod fast aktar, veloċi aktar. Il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Manuel Malija fisser kif permezz ta' dan il-helikopter l-Armata se tkun attrezzata bl-aqwa teknoloġija li għandha x'taqsam mal-kontroll tal-fruntieri u l-operazzjonijiet tas-salvataġġ. Dan il-helikopter sar jgħin indubjament, sar jgħin il-għaliex se jkun jista' anki għax għandu fih u fuqu apparat ħafna sofistikat illi jista' jgħin fil-borders tagħna u allura s-sigurtà ta' pajjiżna. Post elementi oħrajn il-helikopter huwa magħmar b'teknoloġija speċjalizzata li se tagħmilha aktar possibbli biex l-Armata twettaq operazzjonijiet tas-salvataġġ fuq il-baħar matul il-lejl. Il-helikopter huwa attrezzat ukoll b'żewġ magni li se jfissru żieda sostanzjali fil-veloċità u l-kapaċità ta' titjir il-barra minn xtutna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch fakkar kif l-Armata se tkun qed tirċievi helikopter ieħor f'Diċembru li ġej. Issa mill-fond għall-2014-2020 mill-fond għas-sigurtà interna illi Malta ġiet allokata 53 miljun, il-Forzi Armati u l-entitajiet l-oħrajn responsabbli mill-frontieri ta' Malta ikomplu jattrezzaw rieħhom. Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadier Jeffrey Kulmi, fisser dan l-akwist bħala ġrajja importanti għall-istorja tal-avjazzjoni militari f'pajjiżna.